Il-lejla t-tajba l-kulħat, kif intom? Uwej, għajtu l-naħroħra, kif intom? Jiena ninsab vera vera kontenta li jeda fuq il-palk minnaw nishtiq nejt. Grazzi l-Pultino Kejs tal-li oġobom jistidnun il-lejla u grazzi l-kull min tal-ajnuna dejjem specialment f'dawn it-tlettijim min jaf kemm ħdimtu. Grazzi ħafna. Jiena żil din id-diska x'naf li hija waħda mill-favoriti tagħkom, imma fuq kollox għaliex titkellem fuq l-imħabba f'kull sens ta' mħabba u naf li hawn ħafna mħabba. Min jaf għajkanta miegħi, pure. Oops, kawara. Number 3.